loving you. Hi, Meg. Hey. How are you? Had fun this weekend? Oh, Mela, let me tell you. My boyfriend took me on a ride on his big, big, black... No, stop. I don't want to hear that. Mike, what did you think I was gonna say? Nothing. I also had a fantastic weekend. It was really great. What did you do? I spent the whole weekend studying in my bedroom, but then I also spent some time in the living room watching some TV. Really interesting indeed. لك الماء في التويلت سكوزاني سبتو لك جينو سوري ملا يا سلام اوخات عندي بزون بيتشير من عندك جوكم سب لي انت بيست استطيني شو تطايدني ده شجن على انت يك تدخل دائما تايكولا بروبلم عشان بريمتيف بزون لينونا الما مارا جوكوندو مالا اللورا ما استايت سبت بنيدا ما هيار مني المارا عش الماما تيهاي كنت تايد اللي كو كنت تاف جبل وومو كن سي كلا اللورا كنت تزيد لي دون جوفاني ما اسمي وكن نجي جوكوندو دون جوفاني سالفاتوري اتصو بار دي بوجيه شكلونا اتيل احنا هنرجونا على اول ريسترو دلين سنوان يو هاتيني سكور فسام المحبة ينا نينك Melissa, kif spiegħajt lek żgħir, kun ġentlom u kif tħares lejha inti tfur. Hemm fur hemm. Bel-mistħejja hemm ma li. Għamel kuraġġ, Isa. Tista' tgħidli daqsxejn kif iltqajt magħha din il-povra kreatura. Għax dan sieħ bira ġamilili. Daħalli fuq il-Facebook! Fuq il-Facebook! Magħrufni! Waħta tal-qaddisin? Għuri għal-ridratti għajniħu. Rax meraviglja mela, Għana fakkari li din il-kelma, dan għal-listu, għana ma tinsiex ġokon. Ibi, mfakkari lek. Allura, ejja, kif sirta, fajn? Ejja, insomma. Aw, kif kontet najlek? Dan għasieħbi. Abad, ftijem, maħħa biex naħarġu fl-imkien? Ekkisa hu bieret. Intrigant il-bicċajt, najt. Għall intrigant, ġokondo, hej. Għallura f'kas bħal dan, għanajt l-ekzep, l-ewwel ħaġa aktar importanti. Li tmur għal dan l-appuntament li bes pulit. Ek, kara, hu eżempju minni. U nadif, importantissimo. Għaxi dittajt bi għadin, hej. Nħasal naqqa kien, kta? Għinna taħħax bina x'mandi xaftit, ek? Naħseb aħjar bu għadaw mekdejna u forsi t-tina daqqa t-izdin il-basla ġeda ġokon. Le, King! Jem mosem mis basal bidej, La, wara vero xempju tal-ignoranza, jinta, ġejb il-basal. Issinti uqolt t-tem, isma bis u t-tkellim xalissa. Għax il-ħabib taħna għandu bżon pari. Ta' kif se ġibru hu mamara li jrit joħroġ maħħana resit? Għada zeki! Taħseli, li unajt li kollox, King, għalli bidejja. Għara se nafżak, ġej. Bisseri taħt najdek. Għara dak li se tismaw ġew, ma t-pollax għax indogbe. Ejġeni. Għax. Għax ma nafsa naqbat namel ma din il-mara jenġeni. Kej, ma tafsa naqbat namel kej, ma jinti ma waqa l-montani, jo. Għax, ma mejdlekin, ma mejdlekin. Jara tismax minnu t-falli ma l-għu jesifon. Ej, għara, ġokon, bostanna, fidejna pruħu għin toqċan, sa xtafen, ti dama jistħiċ, sa għu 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 L-ewwel kelma li nuża soltu u taħdem dejjem, King, dejjem! Tajbira, Casanova! Aw, ġisra! Signoranza ta'
ħaġġa tal-lum kif dem. Tajjeb? Guys, he's coming. Wasta, wasta, wasta. Mela, l-aħwa, ejja ħankomplu bil-lezzjoni. Aw, zed. Eżaġġej, għax għandi wieħed nieqem, u għandi bżonnok. Għal-lezzjoni tal-lum. Biex inġejn tillum, ċad inventa kemm ment fit. Għallek minn san inventa, illum ħanamlu letteratura u drama fl-istess ħin. Fimt, illum iddeċidejt. Illi l-klassi tinterpreta partijiet mill play famuża ta' Shakespeare, Romeo u Giulietta. Sek jiena x'għandix naqsam, nista' kon naf! U issa ngħidlek jien x'għandek x'taqsam. Ara, laqgħed inkollaw, ejja ħammorru nkomplu fuq il-palk. Laqna. Ejja, żed. Ejja. Mela, żed, peress li inti ġejt l-aħħar jiena ddeċidejt li inti ħad tagħmel il-parti prinċipali tal-play. Il-parti ta' Romeo, kulħadd jaqbel. Tajjeb, mela, kulħadd jieħu postu. Kulħadd jaf x'għandu jagħmel. Ma stanna ftit ser ħejja jien għaddi ma fimtek x'irid nagħmel dan. Tikkalma issa nfhemek kollox jien, tibżax, ara inti. Ħadd iltaqa' ma' tfajla tiegħek, ma' Giulietta. Giulietta? Eh. Imma ħassra ser jien ma naf il-ħadd bl-isem ta' Giulietta ta'. Żeb din mhux resta ta' parsi. Joanne ħad għamel il-parti ta' Giulietta. U inti, ħad għajdela kem tħobba. Ħad ikxef imħabtek maħħa, fim ta' turija. X'nagħmel fil? Ħad turija mħabtek. Ara, ara, ara. Biex l-affarijiet ikunu aħjar u ndaħlek iktar fl-atmosfera. Ġo fih, inti ħad toqgħod ilna n-narratur. Tajjeb, sir, bil-qalb kollha. Mela, kienet lejla kiesħa ġewwa Verona. Fejn in-namra tagħna Romeo. Fejn namra tana Romeo kien qiegħed jistenna l-maħbuba tiegħu taħt il-galalija. Wara li hu beda jħares il-fuq, ħares il-fuq Romeo. Daqqa waħda, dan qabad jgħid dak il-leħen ħelu isu ziffa ħelwa ta' Ġunju fil-għaxija. U qal l-maħbuba tiegħu kellima, kellima Isa. Giulietta! Isa, ja ħasra Giulietta! Ewa Giulietta, ono ġmeni Ma tanċ kienet buċi daqsek helva veru. Umbat, kien mislina lil-Giulietta biex ħalċinju sabiħ toħroċ fil-gallerija. ħalċinju sabiħ toħroċ fil-gallerija ċaqal u il-li minn emmil dik ekk joġobkom, Isa. Romeo, Romeo, kemm ili nistennik? Mela għandux idhom jistenna? Insomma, serħi! Jien ma nafx naqbad tajt! Jien ma nafx naqbad tajt! Ara, ara, ekkalma, ekkalma, ħjar anzi. Bekki xej, ejt dak li tħoss. Fim, tħana ra kem taft il-reċta. Għax aktar ġaħna l-qoddim ħajkonna namlu playa f'dis-sala. Mela, stenna ftit ħejja jena t-tartar il-propis kien eddi l-lum ta'. Il-playa nkella ma nġaġ diġi għal-kors. U bat jamlu li jridu, jaqtawni ma reġistrar. Ekkalma, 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 zek, kollox so, għallum bis. Għamil kura, illum bis, sara, mela l-bicċa xol ħatkun hawn. Issa immaġina, illi ġewen, hija tfajla li tiffansja ħafna, tuħuġ bok ħafna, tħobba, issinti, tittara kif ħad għamil biex turija dak li tħoss. Immaġina li l-lum għandek l-aħħar ċans biex tgħidilha dak li tħoss. Mela għajnejk iftaħ qalbek u oħroġ dak li għandek ġewwa, fim, urija li tħoss. Ejdela, issa. Iftaħ għajnejk u iftaħ qalbek. Ej, zi, bro! Romeo! Romeo, fej mortli? Għalfej jadda sakk il-bot minni, Romeo? Aw, jgħat jien, hej, Giulietta tijaj! Jien għawek ninsab taħt il-gallerija tijak! U kif ratu? Giulietta rispondit. Romeo, titbijat qatt aktar minni. Innuqqas tiegħek inħossu issu sejf ġo qalbi, Romeo. Le, Giulietta tiegħi, mhux se nitbiegħed qatt iżjed minnek jiena.
afle mușaș red, Giulietta. Ema destinia fe cu un chifer west. King catte fuest, mana, Giulietta. No, Romeo. Skużani tal-li l-ħar darba mil-satej tajat li taħt il-galerija. U skużani, Romeo, tal-li l-ewel darba li smajt leħnek. Kont semmut bid-dam. Daxek! Xer daxek! Tajjeb, leħnek mużika. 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 Alla volja Romeo kien daqxajn offis bil-klim li għaddu Giulietta huwa xorta waħda għalilha. Jien naħfirlek Giulietta tiegħi. Kemm nieħu pjaċir inħares lejk u nara kiċċassata. Ipprova tħares, imma ma tarax. U għalkemm naf jien Giulietta tiegħi illi jintkom in-nisa. Taraw dak li huwa importanti mhuwiex daqshekk importanti. U dak li mhuwiex importanti taraw importanti ħafna. Jien inħobbok bla qies Giulietta tiegħi. Anzi, tantu hekk illi nagħlik Giulietta tiegħi. Lest li nagħmel kollox. U għalhekk saħan sitra iżjed milli hekk. Niġi hawn Malta, ngħix hawn Malta. U naħdem bil-ktieb tax-xogħol għalik, Giulietta tiegħi. Proset, impressionajtni kemm romantiku. Iżmenti żgur m'għandekx problemi man-nisa, mhux veru. Ija xejn, anzi jien bil-kontra ta' ma nafx tagħni illum jien sier biex ngħidlek. Bħalissa għandi daqsxejn ta' problema ma' mara. Veru. Minu, ejja, ngħidlek jien x'għan nagħmlu. Ġejjen. Tistaqsini sier musta ngħidlek l-età. Għax da sieħ bi reġa' mili sier. Daħal li fuq il-kompjuter tiegħi. Huwa milli blind date sier. Ejja allura b'daqshekk. Għax jiġifieri b'daqshekk, għalik daqshekk, għandek tkun taf sier bejnietna. Kompli, kompli. Li jien qatt ma bejt mara. Allura ma nafx kif għandi nġib ruħi sier. Inti taf xini blind date, sir. U zgulli naf xini blind date. Mela allura ja ħasra. Blind date. Jena di miskina qed nitħassara, dina għamja naħseb, sir. Allura għazietu għizziet ma għasin għabat najdila jien. Biex qed titħaq, sir. Ma mhux affarijiet ta' daħta. Mhux bil-fors nitħaq. Blind date ma tfissirx li tkun għamja. Tfisser li inti qatt ma tkun iltqajt magħha qabel. Sier. Mela, rara tkun. Eħja. Illallu kif serraħt li rasi, sier. Kif aħna ġbina, okej? Mhux ħażin, wet, insomma, għax idu jkollna. Problemi kull-imkien ħassoltu, eh? Weja, weħ, ġejbi problemi b'daqshekk. L-iktar jekk għandu xi ġisem minn dawk li faqqa kunnet ta' kbir. Ejja, int! Ġasir ta' fint ukoll, eh? Alla jbielek kemm tiġġiel kelma u ġew, eh? Ispiss misma' ġbir ħadu għattajja. Jien kelma ġej nista' ngħidlek ta'. Qed nisma' sew jien. Hawn xi problemi tal-qalb? Le, mhux tal-qalb hawn. Imma tal-moħħ! Għax għawwint jaħok ġinew! Jezzewta! Ej, inti qotem wara u qotaq dinnis. All right, u għalaqlu, zew. Ajnu xe. Inħallu l-ek xaħġa li. Ajnu għax, najnek il-fura għalda, għaddej minn daqxajn ta' problema. Għax sieħ fija mill-blind date.
Għal-daqsek, dak kienu l-natijaj me ta' kontad nittifeljen. Għetnej l-għu minn jaff kem ġennint nisawaraj. Għamma għal-għanja poċċenel, għal-jaff ta' kem tuqqat t-triqat, bħra ċempillak Marta fuq il-telefon. Marta biex eċċezzjoni. Għaxek kontin bħajt maħħa? Ija, xek. Għala. Allora, kif kien il-nexxielak til-taħa maħħa? Fax li zeb. Eleganza? Eleganza. Fax xinu? Għol sin zeb. Għattaħħa. Xek. Zeb, dilej għandek id-dejt maħħa. Rajt għandi. Nasbulli rajt għamen fuq l-Facebook, għaw, da kħiħu t-tretti. Għawij, insomma, fentni. Imma, sabiħa? Ej! Imġisma? Mazza, sir, xamaj, għuwa! Bomba! Ma biex problemi? L-oġbot li l-ek? Oġbot il-kulħad? Għara kikum oġbitiġ? Kont nejlek jibbot il-dark karretta? L-senna, l-axbintu. Morien, tisma minti. Għabjaxin! U darin dannat! Għaw jikkommieti għaw jiddu għal iskrivana! Isma bella, u jint! Jint, Ul-sien. U jek permi xellek xek? Arint. Mela, kif konnet nejdu dwar il-letteratura u drama, rajna interpretazzjoni ta' Romeo u Giulietta għala ġowen u Zeppi. Issa fl-aħħar parti tal-lezzjoni biħsib nagħmel esperiment żgħir. Lallu xi pjaċi sew, esperiment? Stanna ftit, int mhux se tagħmel xi esperiment fuq hu. ħanġarga bleċitna jink, Isma hi, ħallu naqdem minnu t-draqdu miskin. Għax s-sibun da' għakwit? Li li t-du damlu għek, ħalli zbranak li l-ek jinti t-tneħk kullħat. Jaska netru bixxar. Vera, ta' miskin, always speaking on Giocondo, kem intom boring, ja. Ek rridu l-għore, hi, naqdu miħaw, tendaħax, u jek id-dijaq t-isma. Sot u id-nej, għax inti ħel marax jessa, għal mux billi t-tkellem bl-Inglis da, jek t-ġaħ għazzallek demmek jek għadajt. Waw, Spain, mux tabxek bajt mal-gidja jen, aħna l-innizak jinkelmu għom. Għaxe, xmeq għallet indaħal fej ma jesaxi ġi, għaxe għabdek fej nofs. Ek, mela, ek. Sir, hi aħjara u erbas lawa ċaw ek tal-li mogi fi morru ma n-nisa ta? Ma t-ġi f-sensi, jtej ċaħġa f-sensi. Illu ħan għamlu roleplay. Meg, can you please sit there instead of me? Tajjeb, dajten, umbi l-bibu. Mela, issa, immaġna li Meg hija receptionist hotel. U inti morti dan il-hotel biex tibbokja kamra. Tajjeb, Zeb, moħħu għal. Good evening, sir. How can I help you? Good evening, woman. I come in peace. I want a hotel room now. Okay, you want single or twin? Single, definitely. My shift finishes soon. So if you take a twin room, I can join you. Gladly. No, woman. Man and woman sleeping together means trouble. Aunt, you cancel the room. I am reporting you to the manager. Oh, no, Alt looking, għalfettet. Għax jasra, dik offritlu li t-mur miħaw fil-kamra tas-sodda. U dal-baħnan nir-refjuta. Vera, għak il-fogga, għak il-fogga, għak il-fogga,
ma għalleċ li li għax kiku bil-banta nisabxim kollox jenna tlaħu kek. Jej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 
Bi, inti messissa. Ej, ja, spi, għadore, ja, ja, ej. Ej, ja, spi. Allu, hi, għad. Issa, immaġina. Lemek, ja receptionist, poħjen, mentu morten, biex tibbuk ja kamra. Għafi, tajje. Receptionist. Dik tkun wara l-bank tal-lukanda biex tibbuk ja kamra. Tajje, immaġina. Good evening, sir. Good evening, Mrs. How can I help you, sir? Me want room. You want a room? Yeah. Twin or single? Single? No, tell me, Mandy. Me and the goat. Well, my shift finishes soon. So if you take to win room, I can join you. Gladly. Alzi, lek tieħu kamra doppja. Kif jispiċċa xejn. Tieħdek. Yes! Double room! And no more work! And you have to come with me now! And if supervisor jidħol, انقلاح من تقالي تفل مش هيا تنزل من املي ما يمشتو احا يا باربارو طح بس بلس انقلاح هيا تفل Tafu li narissibt il-ħabib ta' Nazeppi għandu dan il-blind date u qed jinkwitaħ mhux ħażin. Issa jien nixtieq li s-sibt tkun lejla indimentikabbli għal Zeppi. Jiġifieri jibqa' jiftakarha. Għalhekk min minnkom fri s-sibt, jolli jdejh ħalli ntuħ daqatit. Tajjeb, proset, mela. Li ħanamlu ħanamlu hekk. Ħamorru fir-ristorant. Il-lejla t-tajba. Il-lejla t-tajba, sir. Wahdek ġejt. Le, għaxan jekk kena nil-taqaw, sir, ta? Ma taf minni? Ma nafx, eżat, sir. Għaxinu darba rajta minn fuq il-ritrat, fuq il-Facebook. Tista tkun daqxajn differenti u ġvera, sir. Allora kif ħanar fuqa? Ejja, idħol, sali, ħanar u sanar, u idħol. Yes, sir. Duka minn. Idħol, ejja, sir. Tara, fa' minn kiri. Nia, ta' fiex, ja, ta' fiex. Ma' ma' fiex kull dika, sija. Dielu kull wahda? Ja, dielu, uwekka. Ejja, ma' sani kull fa' poġi għdu. Ejja, ma' l-għomil korraċu, l-għomil korraċu. Sir, ma'am, these are your menus, and that's a wine list. And from Lord Dabishnik to Lori, see? Oh, Lori, hey, Shadi. Shino, you doing? Oh, inti, Ha!
Ma è deċassata, vero? Mux tal ostier, no? Esma, hej, dik il-mara tijaj, mux la ursa tada. Ndunajti jena għajt l-qolem. Esma, għana għabib. Għara kif kellimni lili, għaz daw t-lodda biex t-kol bihom. Mballa ħobja kien, fem, uħalli ġa kandu għan tajtan, għadu bil għedem. Maħallu la għedda. Għadek għadaw għek, jisma għanġib l-ek drink, għalli fejdi għumbat, jissa għanġib l-ek drink, għumbat taf kif nispeċaw jenu għinti għu pieċi. Ġino, ċetta għamela, għinti għu suppost jietna għaddaf? Le, sir, għax ġejtnu għu break, kink, għax għajt il-bil-mazza għu għatħan iġinu għu drink. Għallik mill-li tuħu drink, għax għaw dan il-senjur irrit għu ġem. Għaj, għak jek xentan tibat, għu dajem għak jek, man. Essa, man. Good luck. Aw, idlu prova sa tirsiħ bektax marra sablu. Ej, ħakkaċi. Yes, sir. Ejja, zia. Oj, poċi, ejja, man kolaċi. Poċi. Hello, madam, how are you? Dal-waqt ikunu maħom il-waiter, sa bil-menus u il-wine list. Dal-waqt man. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Whitney. Ta' ful dak il-raġel hemm ta' kollu kuluri jisul klaw ta' circus. Għaxxeba jħares lejk. Le, ta' xettaj, Teddy. Tikdibliex lili, għajd il-verità. Ta' ful ma ta' fux. Għax, Teddy, dak Herbert, my ex-boyfriend. Ex-boyfriend? Imma li, jisek il-girlfriend tijaw inti? Għaxxeba jħares, u sejjerek, u sejjerek. Użerek? Ara! Naqdu, xarri, għalli fejdi, għamun najbu, xmi, għamun najbu. Teddy, uħsaw, għara maġġan nix nistħi? Tistħi? Aha. Tistħi bda, seħi. Għalli fejdi. Teddy, please! Hello, mister. Jaw, ta' fal Whitney, jow, trittaj dila xaħġa, xetna raktar is-lea. Of course I know Whitney, she's Max. Beautiful as ever. Shut down, man, Ahmed. Hi, Herbert. I'm having dinner. Dinner? Dinner, my driver. Le, ta, dan Teddy, the boyfriend. Boyfriend? Dal boyfriend. It's a pipistrel. Pervert, yo. Kervert, yo, kerber, yo, shillan patal petrolio isme. Etta rom dawn il-mwajiet s-sġi kolla? Nġibom skuk ta' t-suffanini fuq darek. U l-Whitney għallija, għax Whitney il-girlfriend tiegħi issa. Sorry, mister, x'ġara? Għax dat jaqbad li ma. Mhux aħjar ta' tagħha. Ma jimpurtax, I'm out of here. See you. Ciao, good night, sir. Bye. Ejja, marru f'posta. Marru f'posta ma sejdilu fejn ukollna. Ejja. Oh,
Tri xi ħaġa partikolari, signorina? Iva, lilek taqaf tiffitta u tersaq meħdejna, dabbar! Ġokondo, x'mina li klient? Joseph Ketkuti jaqgħu? Ġokondo, hi, jekk mhux ħatieqaf dak il-violin ħanaqbadulek u ndaħallulek fit-toqba ta' widnejk. U iva? Ejjeje, mullim, mullim. Kulħadd jaħtaf nejat il-lejla ħam mullim. Tismani nitkellem, zgur ħajġa jibdila u titlaqjem. Insomma, jitista titkellem u kolta. Imma dalaqqas fetħet ħelqa jazra. Xindoq il-kom, mister? Aħi,